Kienu madwar 85,000 persuna li għażlu il-Belt Valletta biex flimkien mal-eżis tagħhom jilqgħu is-sena 2018. Din kienet folla rekord li ħonqot it-toroq ewlenin tal-Belt Valletta. Fil-fatt meta wieħed jikkumpara mas-sena 2017, il-persuni li għażlu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet żdiedu b'10,000. Xhidu l-ispettaklu li qed tagħti Pjazza San George meta l-arloġġ jaqleb nofs il-lejl u jimmarka il-bidu ta' sena ġdida qed jattira dejjem aktar nies. L-ispettaklu mhux biss paxxa lajn bi projezzjonijiet ta' dwal iżda anke paxxa il-widna ta' dawk preżenti b'mużika imżewqa. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' lejlet l-ewwel tas-sena kienu organizzati mill-Fondazzjoni 2018 flimkien mal-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali li ma' entitajiet oħrajn ħasbu għal wieħed mill-akbar spettakli fil-Belt Valletta fl-aħħar snin. Fil-fatt, il-folla fil-Belt Valletta bdiet tinġabar kmieni war nofsinhar biex tkun tista' tgawdi dan il-lejl ta' divertiment. Din is-sena għandha tifsira speċjali għal poplu Malti dejna kif il-bidu tagħha tfisser ċelebrazzjoni ta' kultura Maltija, e kif il-ewwel darba li l-Belt Kapitali Kulturali tal-Unjoni Ewropea se tkun il-Belt Kapitali Maltija. Fis-qarrija il-Ministeru għall-Ġustizzja u Gvern Lokali qal li n-numru kbir ta' persuni li attendew għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena fil-Belt jawgura tajjeb ħafna kif nhar is-Sibt 20 ta' Jannar il-Belt Valletta se tippreżenta l-ftuħ uffiċjali tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura 4 pjazzett fl-4 ta' wara nofsinhar.